F'dawn l-aħħar snin il-ktieb Malti evolva ħafna. Kiber fid-daqs u l-ħxuna, sar aktar ikkolorit u beda jiġi stampat ukoll b'qoxra ibsa. Riċentament, il-ktieb Malti beda jesplora realtà ġdida, dik diġitali. Il-pubblikatur Chris Gruppetta spjegalna differenzi ewlenin bejn il-ktieb fiżiku u dak elettroniku. Il-ktieb elettroniku huwa dak insejħulu l-e-book, jiġifieri ktieb li inti flok tixtrih format stampat bħal dawn tniżlu online fuq xi aġġeġġ tiegħek, jista' jkun mobile, jista' jkun tablet, jista' jkun e-book readers bħal Kindle u affarijiet oħrajn u taqrah elettronikament. Il-vantaġġi tal-ktieb elettroniku huma ċari, huma l-kumdità li inti trid ktieb issa u ma tix tmur speċjalment fi żminijiet imma anke dejjem inti ma tix toħroġ minn darek, litteralment dħalt online, xtrajtu, niżiltu u qiegħed għandek. Jew xi ħadd qallek qiegħed f'nofs tal-lejl tħajjart rajt x'imkien u dak il-ktieb, niżiltu qiegħed għandek immedjatament. Xi ħaġa li jebda ħanut ebda forma ta' xiri ieħor qas online ta' ktieb fiżiku ma jista' jtik. Għandek il-kumdità wkoll li inti il-ktieb huwa oġġett tqil, ma flok qed iġġorr il-kodba miegħek jekk għall-argument sessifer, jekk għall-argument sejjer minn post tal-ieħor, ma tix toqgħod iġġorr il-kodba miegħek imma tista' żomm eluf ta' kodba elettroniċi fuq aġġeġġ wieħed. Dawk il-vantaġġi. L-isfidi ovvjament imbagħad huma pereżempju jekk tiġi biex tagħti rigal. Ktieb elettroniku mhux se tippakkjah, ma tistax tippakkjah, m'għandux eżistenza fiżika. Jekk inti għall-argument tħobb il-kodba u tħobb iżommhom kollha fil-vetrina warajk, ktieb elettroniku ma jidirx, trid tgħaddih il xi ħadd. Jiġifieri in-nuqqas ta' fiżiċità tiegħu tista' tkun vantaġġ ma tista' tkun ukoll sfida minn dak il-lat. Għalina huwa esperiment pjuttost ġdid, ilna kważi 10 snin nippruvaw triqat differenti uħud minnhom qatt ma rnexxilniex għax hemm ditti kbar bħalma huma l-Amazon li għadhom ma jaċċettawx b'mod dirett li pubblikatur jista' jbieħ ktieb bil-Malti, hemm issues dwar il-lingwa, però sibna mezz kif il-ktieb elettroniku jista' jinbieħ. Għalhekk għadha xi ħaġa ġdida ħafna ftit xhur ilna li bdejniha u għadu ftit kmieni biex nistgħu qisu nieħdu bilanċ, imma mill-daw l-ewwel ftit xhur naħseb hemm sinjal inkoraġġanti ta' nies li qed jippruvaw, jesperimentaw, jaraw hemm min diġà ilu ħafna snin ovvjament jaqra l-kodba elettroniċi bl-Ingliż, allura issa ħagost li fl-aħħar jista' jsib bil-Malti wkoll biex ngħidu hekk hemm inqas skużi biex ma taqrax bil-Malti. Meta bdew issa ilhom naħseb kważi xi 10 snin, kien hemm ħafna attentati l-ewwel li ma ħadmux u kulħadd kien jgħid li l-ktieb elettroniku qatt ma ħajaħdem. U mbagħad iż-żmien wera li mhux tal-li ħadmu tal-li morna l-estrem ieħor, ħafna kienu jgħidu l-ktieb elettroniku ħajoqtol il-ktieb stampat. Barra minn Malta fejn appuntu dila tiġri fl-aħħar mill-aħħar kif jiġri spiss qisu nstab speċi ta' bilanċ. Hawn min iħobb għall prattiċità l-ktieb diġitali, elettroniku, hawn min iħobb il-ktieb stampat. Anzi, reġgħu dal-aħħar ftit snin beda jiżdied il-bejħ tal-ktieb stampat għax inti mbagħad tiskopri s-sabiħ tal-arti tal-qoxra tal-ktieb, affarijiet żgħar, il-karta, id-disinn, affarijiet hekk li fil-ktieb elettroniku ma tarahomx. Ġifieri naħseb anke Malta eventwalment u anke barra l-hemmhekk mixin lejn bilanċ fejn it-tnejn jeżistu flimkien, il-ktieb elettroniku, ktieb diġitali għall kumdità tiegħu u l-ktieb stampat għaż-żbuħija tal-ktieb għal fatt li jibqa', għal fatt li tista' ttieħ rigali, ġifieri naħseb iżjed ma jmur iżjed jgħixu flimkien. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.